Tliet klabb sportivi ġew mogħtija letter of intent għall-akkwist tal-artijiet, ittra li rċivew mingħand is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Debora Xkembri u s-Segretarju Parlamentari għall-Isports Chris Saġus. B'hekk il-klabbs tal-futbol ta' Naxxar Lions u tal-Marsa, kif ukoll il-klabb tal-Waterpolo u tal-Belt Valletta issa jistgħu jibdew jaħdmu sabiex jibnu l-kumplessi sportivi tagħhom fl-istess lokalitajiet. Il-President ta' Marsa Football Club Twani Merċi għajed kif din kienet il-ħolma ta' kull Marsi. Jiena inna għaddejjin snin fuq dan il-grawnd, dejjem insistejna ma wasalniex. Fl-aħħar il-mulej joġbu illi ta' din l-amministrazzjoni jaddunna l-pitch. Il-President ta' Naxxar Lions, Pierre Ġiberras, ukoll laqa bi pjaċir l-akkwist Fin-Naxxar stess sabiex jinbena dan il-grawnd lin-Naxxarin ilhom tant jistennew. Issa llum kuntenti li ġejna mogħtija dil-art, kien bil mill-ġiex naħat, u allura issa nissa l-qudiem nistennew sabiex nifirmaw il-kontratt ħalli nibdew il-proċessi sabiex dan il-bira grawnd fl-aħħar jinbena ġol Naxxar ukoll. Intant il-pitch tal-Waterpolo fil-Belt Valletta issa ser jgħaddi uffiċjalment fidejn il-Valletta United Waterpolo Club sabiex ikunu f'pożizzjoni li jirranġawh bħalma sar f'dawn l-aħħar xhur f'Birzebbuġa kif qalilna Viktor Spiteri mill-istess klabb. Fl-aħħar issa tenħod jgħad fidejna. Aħna lesti biex nirranġaw dal-post biex il-belt ikonna post fejn wieħed jista' juża l-sports tal-Waterpolo u nitrenjaw fil-Waterpolo tara biex tara stess, għax per morru rridu nħallsu. F'diskors li għamlu s-Segretarji Parlamentari Debora Xkembri u Chris Saġus innutaw kif il-liġi tal-kummerċjalizzazzjoni tal-klabbs li għaddiet taħt din l-amministrazzjoni qed tgħin diversi klabbs jissaħħu finanzjarjament.